Tlesta proġett arti sagra fil-Knisja Parrokjali ta' San Leonardo f'Halkirkop li kien jinkludi l-pittura tal-kopletta, il-pendenti u n-nofslonetti fil-kappellun tal-Kurċifiss. Il-pittura tirrappreżenta żewġ temi ewlenin minsuġa fil-ħajja ta' San Leonardo. Id-deċiżjoni tiegħu li jsir diaknu u li jgħix din il-missjoni bħala eremit. Din l-arti sagri għax l-artist Antoni Spanjol li fiha jirrifletti żminijiet tal-lum b'rispett sieħ lejn arti oħra li diġà tinsab fl-istess knisja. Proġett bħal dan fi knisja qadima bħal di joffri sfidi. Ġodin il-knisja kien hawn ġa pittura eżistenti li kien għamilha Giuseppe Briffa. Wieħed mill-kompiti tiegħi kien li nirrispetta dak li hemm. Dawn ix-xogħlijiet ġew finanzjati mill-Malta Airport Foundation. Iċ-Chairman Josef Formosa Gawċi qal li l-għan tal-fondazzjoni huwa li twettaq proġetti li jiċċelebraw il-kultura u l-identità Maltija. Knisja mimlija teżori artistiċi palma għandna ħafna knejjes Maltin u dan huwa parti importanti mill-kultura ta' pajjiżna u mill-prodott turistiku u huwa fuq wieħed mill-villaġġi l-iktar viċin tal-ajruport. Biex issa din il-Knisja storika għandha pittura ġdida li mhux biss qed tkompli żid mal-patrimonju artistiku tagħha imma tħeġġeġ lin nies jirriflettu dwar il-virtujiet li markaw il-ħajja ta' San Leonardo li għadhom relevanti sal-lum il-ġurnata.